Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum il-mexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Fisem Ġesu nofrilkom l-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Kemm ħaġa sabiħa li għal darb'oħra nistgħu ngawdu lil Ġesu f'din l-esperjenza tal-Quddisa. Nistgħu niltaqgħu miegħu fil-kelma u fl-Ewkaristija li se nirċievu. Kif tafu wara dawn il-festi tal-miliet, wara l-festa ta' meta Ġesu sar bniedem bħalna, ċelebrajna narħat l-Epifanija tiegħu, ġifieri l-manifestazzjoni tiegħu quddiem il-ġnus, u l-bieraħ ċelebrajna l-Magħmudija ta' Ġesu fix-xmara Ġordan. Illum u f'dawn il-ġimgħat li ġejjin sa nofs frar sakemm jibda r-Randan se nagħmlu dawn il-ħdud ta' matul is-sena u anke matul il-ġimgħa. Fil-fatt il-Knisja tuża dan il-kulur l-aħdar. L-aħdar għax ifisser it-tama, it-tama tal-ħajja ta' dejjem, it-tama li wedna Ġesu li għad inkunu miegħu għal dejjem. Però f'din il-mixja tagħna ta' dawn il-ġranet, ta' dawn il-ġimgħat li se nagħmlu matul is-sena se naraw ta' Ġesu x'qasam magħna, x'allimna, x'ipprovajjina biex nifhmu li għandha tkun il-mixja tagħna f'din il-ħajja sakemm naslu biex ingawdu lil Alla għal dejjem. Ejjew għalhekk nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu dalgħodu. Ngħidu grazzi lil Alla li qed joffrihulna għal darb'oħra f'din il-Quddisa. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixu din il-ġurnata fil-grazzja tiegħu. U nitolbuh jgħadirna id-djufijiet tagħna. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej għad widen għat-talbum li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li seħħinna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna qamet u marret quddiem il-mulej u l-qassis Eli kien bil-qiegħda fuq is-siġġu ħdejn it-tarġa tal-bib tat-tempju tal-mulej. Anna kellha qalba kollha mrar u bdiet titlob lill-mulej u tibki ħafna. Għamlet wegħda u qalet: Mulej tal-Eżerċti, jekk inti tħares lejn l-hemm tal-qaddejja tiegħek u tiftakar fija ma twarrabx il-qaddejja tiegħek u tagħtiha tifel, hija tagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u minn fuq rasu ma jgħaddix il-mus.
Damet ħafna titlob quddiem il-mulej u Eli kien qiegħed iħares lejn fomma. Anna kienet titkellem f'qalba xuftejha biss kienu jitħarku u laħinha ma kienx jinstama'. Għalhekk Eli ħasibha fis-sakra u qalilha: kemm se ddum fis-sakra, eħles mill-inbit li għandek fuqek. Anna wieġbet: le sidi, jiena mara b'qalb muġuwa u ma xrobx la nbit u lanqas xorb ieħor li jsakkar, ma qiegħda niftaħ qalbi quddiem il-mulej. La tqis il-qaddejja tiegħek mara ħażina, s'issa tkellimt mill-kotra ta' emmi u n-niket tiegħi. Eli wieġeb: mur bisliem, Alla ta' Iżrael sama t-talba tiegħek u jagħtik kull ma tlabtu. U wieġbet: jalla l-qaddejja tiegħek issib ħniena f'għajnejk. Il-mara qabdet triqta, kielet u wiċċha ma baqax bħal qabel. L-għada filgħodu bakru u marru jadraw il-mulej u telqu lura lejn darhom frama. Imbagħad Elkana għaraf il-martu u l-mulej ftakar fiha u tqalet, u meta wasal żmienha wildet ibn u semmietu Samwel għaliex kif qalet hi tlabtu lill-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien: ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej, irtefet rasi fil-mulej. Iddieħak fommi bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Flimkien: ferħet qalbi bil-mulej. Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila, l-imxebbejn bil-ħobb sinkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u tbielet il-mara b'ħafna tfal. Flimkien: ferħet qalbi bil-mulej. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, inniżżel fl-imwiet u jtalla. Il-mulej ifaqqar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Flimkien: ferħet qalbi bil-mulej. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqiegħed mal-kbarat biex jirtu it-tron ta' ġieħu. Flimkien: ferħet qalbi bil-mulej. Ilqu l-kelma ta' Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Il-mulej magħkom, qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu f'jum is-Sibt daħal fis-sinagoga ta' Kafarnawm u qatt jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu, għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu seta' mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex teqridna, jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu kmandah: iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu: dan minnu? X'tagħlim ġdid moti bis-seta' sal l-ispirt il-ħżiena jikkmanda u huma joqogħdu għalih. Il-fama tiegħu malajr xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilea. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. It-tifħir lilek Kristu. Kemm laqtitni hekk l-ewwel qari tal-lum, hekk tant rajta sabiħa. Hekk din l-esperjenza ta' din il-persuna fl-Antik Testament ta' Anna. Din il-mara fis-sempliċità tagħha.
però kellha dialogu sabiħ ma' Alla. Kienet poġġi l-fiduċja kollha tagħha fih. U kienet kapaċi tifhem li f'dak li tgħaddi minnu fil-bżonnijiet tagħha iddur leh. U din il-mara b'sempliċità marret fit-tempju u hemmhekk għadet titlob. Għadet titkellem mal-Alla fuq din il-ħaġa li tant kienet qed tinkwitali bħala mara u dak iż-żmien iktar fl-Antik Testament ma setax ikollha tfal. U fil-fatt hemmhekk din il-mara turik sentiment kellha lejn Alla. Kemm kienet tafda fih. Kemm hu sabiħ meta aħna jkollna dan l-istess ettaġġament fil-ħajja tagħna. Kemm hu sabiħ pereżempju li dalgħodu aħna waqafna mill-ħidma tagħna bix-xogħol tagħna u qegħdin neħdu sehem f'din il-quddiesa. Qegħdin induru lejn Alla. Qed inħalluh jidħol fil-ħajja tagħna. Qed nitolbuh jgħinna ħalli verament il-ħajja tagħna tkun imdawla minnu u tkun mejjuna minnu. Aħna l-mumenti tat-talb danu li jiena tant inħobb lil Alla, tant nemmen fih, tant nafda fih, li nsib il-ħin għalih fil-ġurnata tiegħi. Li jkoll il-mumenti meta nieqaf iva minn dak li nkun qed nagħmel biex jiena nsib dak il-ħin li nista' niddialoga ma' Alla. Fil-fatt Dun George Preka l-Qaddis Malti tagħna kien għamel assoċji tiegħu għall-kandidati tiegħu kien għamel ktieb jismu l-Arloġġ. U fih Dun George kien jipprova matul il-ġurnata jgħin biex il-membri tas-soċjetà tal-mużew jieqfu minn kull ma jagħmlu anke fix-xogħol, fir-rekreazzjoni, xini biex jitolbu ftit fuq dan l-alloġġ. Il-Knisja ilha li għamlet din il-ħaġa permezz tal-brevjar. Il-brevjar kull huwa talb li ngħidu matul il-ġurnata f'diversi ħinijiet tiegħu biex aħna nollu s-sentimenti tagħna lejn Alla. Kemm sabiħ li jiena kapaċi verament ngħix ma' Alla il-ħajja tiegħi, il-ġurnata tiegħi. U għalhekk sabiħ ukoll li nista' fih impoġġi il-fiduċja kollha tiegħi. Kemm sabiħa. Għalhekk oġbitni din l-esperjenza ta' Anna jien, da esperjenza li din il-mara fis-sempliċità tagħha marret għandu biex turih il-preokkupazzjoni tagħha. Interessanti li anke saħansitra il-qassis tat-tempju ħasibha fis-sakra. Tant kemm intilfet bħalma ġralhom ħafna qaddisin fil-fatt. Ħafna qaddisin kienu jkollhom estasi, ġifieri jintilfu u laqas ikunu jafu x'hemm madwarhom u kienu jiskantaw in-nies għax jarawhom f'dik il-sura. U din il-mara miskina fis-sempli tant intilfet titkellem Alla li l-qassis stess ħasibha li fis-sakra. U mbagħad induna li ma kienet ċekk, anzi għalilha serraħ moħħok il-mulej semak. Il-mulej se jagħtik dak li qed titolbu. U fil-fatt kif nafu fl-aħħar tal-qari hekk sar. Interessanti meta ġie Ġesu u dan li se nagħmlu anke matul dawn il-ġimgħat ta' matul is-sena li naraw ftit ġrajiet ta' Ġesu, ħalli nitalmu minnu, ħalli nispiraw ruħna minnu, ħalli naraw xi triq jagħtina fil-ħajja tagħna. Illum tiskanta l-ewwel miraklu li seħħ skont San Mark u l-ewwel ġrajja kienet ta' raġel mxajtan. Ta' raġel li possessa xitan. Però interessanti li dan miskin mar fit-tempju. Mar fit-tempju xorta waħda għalkemm ma kienx f'postu fil-ħajja tiegħu. U meta ra lil Ġesu għax għarfu peress li kemm ix-xitan fih, u mbagħad iddikjarah bħala libent Alla u qallu x'xejn tagħmel hawn biex teqridna, ovvjament għax qed jitkellem ix-xitan. U interessanti li Ġesu anke mal-bindneb, anke ma' minu fid-dnub, anke ma' minnu ansi il-bot minnu, iktar u iktar xi possessat mix-xitan. Li Ġesu kapaċi jieqaf, kapaċi jagħti każ, kapaċi jisma' il-krib tagħna, alla vorja bix-xitan fina, alla vorja bid-dnub fina, u kapaċi jagħtini l-għajnuna biex noħroġ minn din il-ħaġa li qed kidni lili, qed titlifni d-dinjità tiegħi, qed titellifni li ngħix fil-grazzja tiegħi u ngawdih lil Alla. U hemmhekk Ġesu għamel dan il-miraklu, l-ewwel miraklu li San Mark isemmi fil-Vanġelu tiegħu. U interessanti naraw li dan ir-raġel imbagħad sappostu mal-komunità hemmhekk fit-tempju, imma sappostu issa b'dinjità ġdida. B'dan Alla li taħ il-grazzja li jaraf lil Alla, però mhux għax għarfu x-xitan, imma x'għarfu issa, għax qed jaraf l-imħabba tiegħu u qed jibna ħajtu iktar fuq. Kemm grazzja kbira ħuti li aħna għandna lil dan Ġesu li ċelebrajna t-twelid tiegħu ftit ilu,
biex ingawduh fil-ħajja tagħna, sar bniedem għalina, sar bniedem magħna l-Emanuel, dan Alla li jimxi magħna l-ħajja tagħna, anzi permezz tal-Ewkaristija saħansitra jidħol fil-ħajja tagħna ħalli jkunu li jispirana bl-esperjenza sabiħa ta' Alla. Ejjew nintelqu fidejh, ejjew bħalanna nafdaw fih, ejjew induru leh u nitolbuh jgħinna fil-mixja tagħna l-għandu. Ek ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna, li jieħu ħsiebna, ejjew nitolbuh jieqaf magħna u mal-proxmu kollu tagħna. Jixraq li nibdew anki nitolbu nkomplu għal ħutna li qed ibatu minħabba l-gwerra f'pajjiżhom. Nitolbu l-mexxija tal-ġnus ħalli jkollhom rieda tajba li jfittxu soluzzjonijiet ta' paċi, ħalli ma jħallux il-bniedem ibati iktar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalodu marru fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom. Nitolbuk mulej tieħu ħsiebhom, tħarishom minn kull ħsara u minn kull deni, kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalodu għamu muġuwa, imdejqin, inkwitati, biex int mulej tieqaf magħhom u tagħtihom li jduqu l-paċi u s-serenità tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom fit-talb tagħna. Nitolbuk mulej tberikhom u tieħu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżjis mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu l-Madonna li ilhom tagħna l-koll hija rigal ta' mħabba lina bħalhom, jew nitolbu għad jieħu ħsiebna u tal-proxmu kollu tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tagħna bħala poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien ngħidulek grazzi. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifkir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna roddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis,
Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smawwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smawwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem quddiem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħada biex mir-rajħ bati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal: ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li ben Alla, li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, aqgħadha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar mulej fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tkellimna fuq Alla li kellha fiduċja kbira f'Alla. Ġesu meta ġie fostna ipprova jgħinna jkollna din il-fiduċja f'Alla għax urrunna bħala missier li jieħu ħsiebna. U għallimna saħansitra talba li hu stess kienet f'qalbu fir-relazzjoni tiegħu ma' Alla missieru. Kemm sabiħa li aħna din it-talba bħalma qed nagħmlu dalgħodu noffruha kuljum lil Alla biex nitolbuh jieqaf magħna fil-ħajja tagħna. Ejjew nitolbuha bil-qalb. Bissierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritint kif fis-sema ejda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naffru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem bid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla. Tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu, dan Alla li sar bniedem għalina biex iħobbna. Dan hu Ġesu li qed joffri issa f'din l-Ewkaristija lilu nnifsu biex ikun jista' fit-qarbina nirċevuh ġewwa fina. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Jien ġejt biex ikollkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra jgħid il-mulej. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq u ngħixu ħajja li toġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb
Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma jħoddilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna lik smat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza memlija l-mulej miegħek, imberkin di fost lin-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern.
kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta l-Sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Sirna li inti fis-smawwiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-inferno, kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-Sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawwiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkindi fost in-nisa
umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmiek, mberkindi fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, li tkun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija. Meta sidna Ġesu ġie mobbi bl-ewda tas-salib. Bissirna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil minuħati għalina. U d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni għamma. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina, li tikun bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija. Meta sidna Ġesu ġie mislub fuq salib, wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni għamma. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mimlija l-mulejmiek, mberkindi fost nisa,
u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik li kinajtu li xaħna tu rufnatu li tefa. Dilek nitnedu aħna nikpu nofu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna dawwalina u krajnitiek tal-ħnina. Urina u radandu n-tufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek. U ħanina, u pija, u ħelwa, u ferxni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li jinti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-semejdu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil-minuħati għalina. U d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om bil-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om bit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om il-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok tisħoq kull iba. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Ammara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina.
saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-immigranti, Itlob għalina. farax tal-mniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnista minn l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-seba', Itlob għalina. sultana tal-Rosarju b'Qaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi nubit ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismani nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq ta' ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beata Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diotata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fida bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om. Imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.